Id-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-MUMN dwar il-ftehim settorjali l-ġdid għadhom għaddejjin. Dan hekk kif wara 3 ġimgħat ta' diskussjonijiet għadu ma ntlaħaq l-ebda ftehim. L-MUMN ikkonfermat li laqgħa oħra mal-Gvern hija skedata għal ġimgħa d-dieħla bit-tama li jintlaħaq qbil u jissaħħu l-kundizzjonijiet tal-infermiera. Il-Union stess tkellmet dwar dawn l-iżviluppi fi stqarrija li ħarġet għall-okkażjoni tal-Jum Internazzjonali tal-Infermiera. L-MUMN saħqet li l-infermiera huma l-aktar assi sirja fis-servizz tas-saħħa peress li minn barra li jieħdu ħsieb il-pazjenti 24 siegħa kuljum għandhom ukoll ir-responsabbiltà ta' tmexxija tas-swali fl-isptarijiet, kliniċi, residenzi u d-djar tal-anzjani kollha. Bil-Union tfakkar li l-infermiera mhux biss jagħtu servizz iżda huma wkoll it-tmexxija ta' kull servizz tas-saħħa f'pajjiżna. Fl-istqarrija l-MUMN irrimarkat ukoll kif il-ħamis kienet ixxokkjata meta semat li l-avukati li jirrappreżentaw lil Abner Akulina li jinsab akkużat bi qtil brutali u li allegatament diġà għeddet infermier iridu jitrasferixxuh mit-taqsima forensika għal sala regolari fl-Isptar Monte Carmeli. Il-Union fil-fatt appellat lil qorti biex tirrifjuta tali talba. Intqal li jekk it-talba tintlaqa l-MUMN għandha d-dover tieħu azzjoni kif jidrilha xieraq sabiex tipproteġi s-saħħa u s-sigurtà tal-infermiera li jaħdmu Monte Carmeli. Intant, f'post fuq il-medja soċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech faħħar lill-infermiera għax-xogħol imprezzabbli li jagħmlu b'tant sagrifiċċju u għal ħinijiet twal kuljum fis-silenzju. Bernard Grech fakkar lill-Gvern li minflok jonfoq il-flus f'kuntratti fraudolenti għandu jinvestihom fil-professjonisti tas-saħħa.